Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Ready? Għamlu tlaqna? Ej, għara fejnom! U ġejna aħna għal episode ieħor mimli edukazzjoni u mimli affarijiet zbieħ ta' Bajtu Baker. Kif inti ġejdi jostja? I'm glad you're back again with us. Kont ta' nerġa' nfallillu, biex tkun taf. Il-biraħ mort il-fucking cinema, mhux bil-libet ngħidlek mela. U daw hemm tarġa żejda jistgħu ineħħuha ġifieri. U x'kien inżil tas-sit tiegħi nieħu ostja l-kopti l-skutella tal-kopti ġoħħal Eġipta mhux bil-libet ngħidlek. Fox kemm għandek skun ostja. Jien diġà naħseb naqammerrija ħabbat sokkor li għandek. Tumur qabadni bid-daqqa mhux bil-libet ngħidlek ġosajja għandi saqajja. It's good to be back, guys. Hello everybody, però. Inti taf li għandna episodi ieħor li nidher fieħu jien qabel da. Ejja, naf. Le, ma jisnistja dwar dak iż-żmien kellna PTSD PJ hdejk minn floki. Ġifieri għadni I'm still under the stress of having PJ as a co-host. Imma tajjeb qegħdin. Nagħmlu nibdew jien. Nibdew. Mela l-aħwa, aħna llum għandna il-mistieden speċjali tagħna kulħadd. Mistieden. Listen. Naħliflek mhux għax tapposta ġasta x'injoran bil-Malti jiena tista' saqsim PJ kemm dagħmel. Illi ma kemm ġiet ħażina. Qed nisħares lej wiċċek. Right, it's okay. Kulħadd Mistiedna speċjali tagħna llum Wendy Nibba kif xejn episode mal-ewwel ostja. Biex nkunu ċari, għandna episode sħiħek għax il-Max nesa. X'insejt? Baqa qed tirreferi għalih sta ngħidlek. Nkomplu. Ma nifhimx. Max ma jafx jiddistingwi bejn il-femminil u l-maskin. Bil-Malti vera ħażin, vera it's just Le, ma literally just jien għandi problema bil-Malti. Kulħadd jiena vera sorpriż. Kif sissa ħadd għadu fil-programm tagħna ma qal kellem bil-Malti mhux bl-Ingliż kemm inti għax jiena għażżas l nitkellem bl-Ingliż. Ma u tipprova ħafna. Forsi jipprova u jmur ħażin. Il-family tajlu maskili u ma dejjem tipprova. jitaħseb li huwa tafatwanix jiena nafxin. Mermi Għara grazzi l-sponsors malaj. A2Z Electronics li juħsibinna it-tech, l-affarijiet li juża l-spooner u anka l-ACs. Għanna l-Online Intimates, onlineintimates.com għal-toys tal-adulti, għal-pjanti tal-adulti u koll, 18+. Kollox adult. Ejja, kollox aħna 5pointsgrowing.com, Fire and Fork, illi kull nar ta' erba għadna kemm mornandu. Ma ħadniex l-all you can eat meat, għamilna pizzata. Pizzata tajba. Nalalla. Imma għandu l-pizza vera tajba u koll, imma specializza fil-laħam, infatti kull nar terba jkollu l-all you can eat meat, tistaw tiċċekjaw il-socials tijaw u koll fuq dak. Black Box Pro juħsib l-audio u da kollu li jattaraw qoddimkom biex naslu għandkom, Met Photography jgħat maħna reġallu mawek, il-Raforis għal-ritratti u l-mimidja li hostjawna unek għal-kull poddata li konna u għanna ħbib ġodda. Bib ġodda, new friends. Għanna ħbib ġodda, għanna l-stretta. Jena għana għamil bitċa xismu Għanna għara. l-stretta pinta pinta pjattini. ċans li t-tagline ostax ma jħallas. Mellem tagline. Pinta stretta pinta pjaċiri l-stja. Jena. Għanu pinta stretta u kol. Mela, il-mara tijak ta' tippinet pjaċir. Ferrajta vera ħazina rarawa għazz. Dik mux kollox. Cheers, proset. Għanilek daw it-tazzi. Vera, ġab liktar tazza ċib ta' d-dinja. Inkallati u kol. L-ostja kallatani. U kolla raxamilna l-spoon. Ma għaxab zaqfu, għamutum saħom. Affarijiet oħra. Għattaram. Għana xamlilna l-spooner, daw tal-ostja, daw ħanipruvaw nitfawon fil-merch. Nipruvaw għab ximor. Zob fox kam għandek cup holders. Vera cool. Laqwa l-xejt il-fast ħabba fik Da spooner. sabbaħtu. Takka ġara. mux Da. Jien ma nafx l-sponsor juħus pjaċir l-għanejtek. Jien l-ewel darba li doqt l-setta. Janki l-istess.
Għandha tomata birra. Issib Dak ma kienu xħalsuna. issib minna sara stretta di. Tmur sara stretta issib minna. Qed nassumi aħba jekk m'għandek xem John, jekk m'għandekx l-istretta fi stretta. Sara stretta, mur orqot. Għandhom żgur għalla ħares. It's a free advertisement. Imma thank you very much, Ċet. Però nibdaw bik, Wendy. Kif aħna? Thank you Hello, tal-ġejt. right, jena. Mela ħares, iżom, ħanibdaw bħaġa vera importanti. Aha, Int għidli. awards għandek. Zon wahda ħana għidlek di. Jiena intkom ilkom li għattu li naħseb xit minn xur, dejjem tajdu li biex. U jien nsaqsin in-nies, per eżempju saqsejt lil Il-ġommalija saqsejtu. Il-Carlo, saqsejt il-Carlo saqsejt tu, għalli għat attenta xaqlaw l Għallek Carlo Zoffox kien. Mandu vera. U badġi u. Mela, Il-Riki Karwana, ħabib tijaj Riki Karwana. Għalli u xe, għalli dawk. Għalli dawk, għalli jaqtawlek 3 kwarti minnom. Meta u bada jaqlalkom, tajtuħ kollu. li ba kemmu giddi. U naħseb nemmu. Għaraf kif baqa, mux vera. Kif ħmar. Kem il-kodba tinduna li giddi. Meta bada jaqlalkom u tajtuħlu kollu. Barriki, ostia. Sfidana, noħorġu l-episod kollu. Għaneditit, mbatarawk il-ħabs. U ieħor l-aħħar wieħed li ħansemmi għax qalula ħafna, dak li hemm faċċata hemm, dak li gejx. Sewwa. Legend. X'ismek, bro, by the way? Jeff. Jeff, nice to meet you. Dak Jeff Frankalanza, għax għandu kull jom u ta' min nisemmiħ kull darba li semmuħ. Frankalanza. Mela, għalli għamilli jekara, xħamallaġni, u jgħataw. Jeff, Lanza. Imma, listen, Insomma, għajdi. dinqa vera, emmin min jiġi għaw ikunna apprehensive, su jibdu, mbagħad ma li jibdu jgħidu, all right, dawna, they're actually good comedians, ġifiri, mbagħad jidlaxkaw, imma l-bidu vera jkun hemm naqa. Ikun hemm minnu Ikun hekk. bit-toqba ta' sormu. Imma dik jekk bis-serjetà qed li neħeni lek l-affarijiet. Fucking giddieb. Għaxxej prima klassi. Ġifiri għax marbaħt il-niex, ġifiri fil-best post ta' Karozza, asma minni. Ejja nibdew, serjeta, issa, serjeta. Plana. Wendy Aġus, Għajdli. xinu l-iktar komdu bil-wif għajo bil-qiegħda jgħidilna? Vera, di importanti. Fem, tvarja l-aħjar, dejjem l-istess boring. Ma tax istat varja. Ma nistax invarja, xieġifiri. Ma tistax varja, inti. Ma fl-ma s-sens tistaqsin. Jow misinformati aħna. Għal xie xattajt. Illi ma tistax inti tagħmel bil-wif. Biex tagħmel pipi. Għal pipi għattajt. Jisib ta' kas-seks. Jisib ta' kas-seks. Ta' seks varja Sex sabiħ. għandek raġun. Varja sabiħ. Variation is very Jem important. ma noqgħodx bil-wif. Ma toqgħodx bil-wif. Ma nafx inti. Għas-sex jew għal-pipi? Ejdli fl-liba bod. Ma l-immaġinak toqgħod fuq inti. Naf il-verita. Għalek għednejlek. Ejdli blima zaħħara taħxie bil-wif. Taħxila, ma sinsla ta' dara. Jiena darba ma takon, ma niftakar darba nexxieli bil-wif. Kont sorpriż bija nifsi. La nexxielu jitħolos. Vera kont ma rġajċi provajtax balla ħessi l-mbagħad. Isma, li ma folk lifter dan biex tolli zaqqek. Għandu wieħed għandu ħajab ta' Kristu. Ħajja vera peza. Vera, actually, I'm surprised kontur. Le, ħafna Le, ħafna Jena ħajtu kollok, xanorajt, għatma nexxili naħxie bil-wif. Le, kont la good 30 kilos less, ġifiri. Allura, biex ovvja. Il-mara tal-iktar. Ma konx tuqgħod tara ritratti tan-nies. Mara taħxie bil-wif, mara tittarfaħa fuq idek. Not necessarily. Stop. Poppa sormaw. Mux hekk. Jew titfaħa fuq mejda. Eżatt. Le, naħseb titfaħa fuq mejda għatma provajt, imma naħseb tikir nexxieli. U mejda. Ejja, fuq mejda nexxieli. Għandek bżon mejda tal-ostin. Tal-apostli. Tal-apostli. Kif t-mortax taqbad zaqqek s-serraħa fuq. Bada. Taħxie, jow. Darba rajt komment li kienet tajt li rajt komment. How I love it when those balls bang on my clit. Ġifi dan nassumi fuq wara. Taħxie minn wara. Bil-kontra, bil-fors. Le, dogi, u l-bajt
bil-moment doħja. jaħbat ma. Fil-kastijak għandek iż-żaq. Terremot. U bis-suf li xkat l-axjela. Vjajtiela. Vjajta. Ma tafx ġiviri, vjar. Għat ma stajtuha, vjar. Vjar u. Ġeja minn Hoover. Le. Xini Peach, fakkarni, jinti ta' Sendi, għaw, il-facċati. Tissendi għal-facċati. Tixkatla. Tixkatla, dak it-tip. Imma anka di, kif il-ostja ma qabel kellek il-kumdita li ma tinżax, issa jkollok toqgħod tinżos. Sama pipi heavy, jo. Li tinżel fuq il-lok. Qabel kelli l-kumdita li ma ninżax, issa jnażawni, ju. Alla biex tagħmel pipi ostja. Yes. It's a good one, eh? It's good one. And, and il-pipi, please. Ġi, nizzillek, Jena vera robot. Jien bil-lejl, mpoġġi għax tipo. Toqgħod immira u ma jkun kiesa men. Jkun kiesa. Jien għandi Għara vera timmira biex tossu kisa. Le. Darbek ċfili kelli xinejt mal-mara ben. X'kellek twerżaq matul il-lejl. Mlejt is-sit, ben, timbul mlejt is-sit u poġġiet fuq. Xiex, kokore, Le, Le, konta timbulu, ma konċa timmira u dak il-ħin u mlejt is-sedin u marret fil-ħodu, ġveri kmini fil-ħodu, għamed bul u poġġiet u ħastitu kis aħma l-koxxa u mux tiġi tamru l-ek maħal ekum. Ma tasax dak l-ammont. Ma nix dik klassi. Jider ħanżir mux. U dak, u ma x'jamlu bieħda it-tabib, x'jabel meta jneħħiwlek, joqgħod ixejjerulek, hekk palma jagħmel is-sinna d-dentist. Ħalli prova nispjegalek, issa inti ignoranza, u ħalli prova nispjegalek bil-mod kif ħati finni inti, mela. Ġieli plakka. Inti kellek tgħidha x'inti Ġieli kellek xi plakka u tmurila l-fjus u tibdilha u tiftaħ il-wajer u taqla il-wajer il-kannella għandek l-isfar u għandek l-aħdar. Hemmhekk imbagħad tiżarma kollox u tarġa' tibni oħra. Ġifieri il-materjal kollu hemm jibqa'. Estja, you know, I did not dishonest to God, ġifieri. Eżatt. Ġifieri Għalhekk imbagħad ikollok il-feelings xorta, orgasm xorta, għalhekk għax kollox ikkoperat. Ifem, u bat skont fej tamela u kollu, jekk itmur Thailand jina għadġin sparit minn Thailand. U bajn għamilta l-Ingilterra jina. Kif il-Madonna daw spiegaw lek xħajamlu qabel għamilta. Mela. Kif il-lostja maddarras? Jina kont l-esta l-immut, laqwa l-namela. Għaxina ta' 5. When was this, Wendy? When was it? 2005. Kiena Fabrizio Faniello, għaw titela. Għal-Eurovision. Dak iż-żmien, għax il-ners niftakara kont għadni, ġifiri kif nqomtu mill-operation, għalt li. Fabrizio Faniello. Fabrizio Faniello għana jibraw, dak iż-żmien. Għax provajt għajmu għalli ma ħadim xu għedda. Ġara. Ma kienx il-kas. Il-kas huwa li ta' 5 dejjem ħassejt li mara u kont lesta li jimmut laqwa li jiena niġi kif jiena issa. Għala bibi xaħsbu n-nies, għala bibi xajdu n-nies jiena rrit ngħix ħajti. Aħna sibni għaw di għedula. Gender reassignment? Le, vaginoplasti. Vaginoplasti u koll. Mbagħad hemm penectomy. Li Eżatt, ġibuk bla penis. Ġessa ta' kollox, għax għana minna riċerka fuq. Ma daw koħrajn. Eżatt, għamna naqra riċerka. Bażmin, forse għasal ħaqtom jina. Għamna naqra riċerka fuq different types of procedures. Iżob, bażikament. Le, in ġenerali, ovvjament, konna majrin. Tidru dilettanti, ta' Inti għaddejt minn daw kolla, suppost. Inti għamlu l-ek, vaginoplasti. Le, jina wahda milt. Le, gender reassignment. Ma gender reassignment jinkludi da kolla. Lix għamilna riċerka. ħatallem li. Għamilna riċerka fjera. ħatallem li. Semmijom l Taf kem titħol YouTube l-emmola u jtuk informazzjoni ħazina. Kontra milkom iktar intelligenti minn ekina. Kontra milkom ħafna iktar intelligenti. Ħan ispiega xaħġa. Met inti taddim minn proċedura, jekk per eżempju jien naf. Eżatt, jamlu li ċertu proċeduri li mux dik biss, mux per eżempju jien naf zaqqoplasti. Zaqqoplasti, xaħam rimulovoloplasti.
Tipo, ħana jispjegaħi. Meta tmur tagħmel is-service tal-karozza l-VRT. Mhux ċekkjalek iż-żejt, mhux kollox service. Nifhimkom ħan nipprova nispjegalek meta tagħmel sidrek pereżempju, ikollok option illi jew tagħmlu tont jew tagħmlu tidrop. Mhux hekk qed ngħid. Mela xiex, mela kif nispjegalek. Illi inti meta tmur tagħmel service għandha. Tajba qiegħda, għamilta jien qed tispjegaw li intkom kif inhi. Timi ċans. Le, ma vera, għati ċans, ħanibda. Vera tagħmel sejn. Jien għamilt operazzjonijiet f'ħajti ma jfissirx li nifhem kif isiru. Ma daw vera, eżempju xara. U għadek tiderek int. Il-proċess. Għaw ġid guns blazing, Wendy, Issa n-neħujiela għalli namlu paltariki. Namlu paltariki, neħu kollox. Issa jimportat għalli naddi bil-lista. Għaddi mill-lista, għax dan Inti għamlu leg vaginoplasti, illi għamlu leg vagina reconstruction, construction, bil-fors, għax inti għamlu leg ox. Mux hekk. Eżat. Penektomi għax għataw leg. Għax ma Mux għataw. But that's the name. Le, eżat, mux Ma għataw. neħħew. Ġezin. All right? Sorry jek fottejtilkom għalkom xi filmat illi tala iġri Londra, ma mhux il-każ. Għamlulek klitoroplasti, għax għamlulek iż-żibġa. Iż-żibġa. Issa, għamlulek zveltoplasti, għax ġabuk tajba biex taħsel il-platti. Il-ħellu jumin. Zveltoplasti. Għamluk vileda oplasti, għax ġabuk ċempjen għal-ħazil tal-art. Għamlulek total lossectomy, għax ġabuk is-suqazi. Għamlulek teqret l-osteoplasti, għax ġabuk teħuras l-ostja. U tmeri l-alla ektomi. Thank you ta' dak il-komplament. Pjaċir Jeffrey, L-iktar komplament li qlajt illu. Da. Il-liba kem da meġġej. Ma tajba, ta' s-sħana jena ħaninza. Vendi Ġesu Kristu. Il-libara. Bax bieċa xoltan. Ej, nu laqra jinsa. Tajab. Ara naqra l-underboob sweat. Meta, it-tabib, meta ramillek il-borza tal-bajt tal-organik, waddabom? Tal-organik kienet. Tal-organik. Ma mistoqsi zejda bżira. Jostija madonna. Organik, ovvja. Organik iġinak. Taf li għadni salumni ħessil jaw jek xux nwaddab xie xufej. Tixxu li unadif bizzejjek. L-iktar problema fejħat waddab li l-ek nifsek. Jena ġo skib dirett Mizbla. Mata. Kollu klorinu jenħara. Tixxu bil-maħta fis-sewda, Tixxu bil-maħta fis-sewda. Bil-maħta fis-sewda. L-organic Tixxu blikel. tiġi? Le, bil-maħta le. Blikel. Blikel fil-liba. U bil-liba fejt waddaba. Fil-portfoli tal-mara tijaw. U jek tkun għed minn daw li tikoll il-maħta. Kollok fetish. Organic. Dika hemm ħafna nis li apparently it's true, it's like tipo naqru bnieħrom Iwa jaqmek soħta. Ja. Le. Ma nippermettix dan diskur. Dide itek. Hoppek. Għandek xi ċajta nazzista. Oh, by the way, dit Elon Musk rajtu, I don't know if it's Right, true Anti or not, Wendy, to be honest. Mela, dik rajta. My heart goes out to you. Uj, ma nista najt li rrit. Nista najt li trit, imma na sejja. L-ewwel għamel Sensi kraj. Ħanejdlek. l-ewwel għamel is-sinjal u mbagħad għal my heart goes out to you. Jena rajta naqa zejda, imma daw ismawni. I mean, ma nafx jista xifiċni Elon Musk, ma nafx jarax bajtu bejk. Xifittex. Imma jena ma naħsibx li ma kellu xibqar 6-7 grammi kok ġabu budat. Ma rajtu għamxan anka l-filmati, men, ġabu sejjurek, ma nafx rajtu. I mean, it was weird. Anyway. In-nis għadhom ignoranti fuq the situation towards you. I mean hom innek. Zomada. Biex Jiena mux f'dak il-mod. Jiena ignorant għax għat ma qrajt xieġri x'ma jiġrix. Imma jiena mux ignorant dwar l-għażla li ħadd inti. Suġġett għall-interpretu mbagħad. Yeah, eżatt. Imma għadhom bħala ignoranza as in do they accept you għatem jitkażaw ta' daw. Mux tal-li għataw minn ignorant għadhom jitwildu l-ignoranti. 100%, this true, baqaw ġifiri. Le, Għadhom jitwildu. Hemm l-ignoranza fuq l-affarijiet li nipposti għaw aħna ma jkollix. 100%. Un bat stali kemm jaffatwawkom. Guys,
Il-teacher Il-teacher u heavy. l-studenti. Dik vera sejda kienet Ħabba xinu gravi. Kiku per eżempju, għansaqsil dawk in-nis gay, kiku intom taċċettaw li tfal ta'kom jalmuhom għalli ma straight. Dik vera xat. U jena nektar li oġbitni f'dil parti fel kemm nis jgħidu li dawna they have the right to decide who they want to their kids to be taught by. U vera għandhom raġun, għandhom id-dritt. Imma qed turi d-dinja li jent fucking ignorant. Tal-limhom ħażin. Tal-limhom ħażin għax inti għax inbilli hemm dal-ostja. Issa jekk dana qed jgħallem l-tfal tal-primarja, isma' għandek sieħbek John hemmhekk. Kemm hu jekk ħelu. titħajjar tiddaħlu fil-patata tajjeb. Dak forsi jarajt mhux fil-kurrikulum, dak ma talmux. Imma jekk dan qed jgħallem il-mezz, imbilli dana gay, x'għandu x'jaqsam. Vera x'għandu x'jaqsam. Issa bħalġu qalu sorry. Għallu, issa alright, għax kellimniħ, imma gay, Vera teacher alright, kellimniħ, good person. Imma gay, Għajja fux kem għandek Inti għajla. taħseb li m'għandhomx għalmuhom dawn l-affarijiet l-iskola. Xiex. Tal-gay, għajmi ma jalmuhomkomx id-dar, ma jalmuhomx l-iskola, fejħat Imma jekk inti ġenitur u ma tixtieqx li dana jallimu l-tifel tiegħek dik Imma nifhimha. għas dak li kxajdu l-PTSD, x'dan xajdu l Inti għal-religion Fil-PSD. PSD. Għalfej m'għandhomx jalmuh. Agreed. It's a social development. Agreed. But if you do not want a certain teaching towards your kid, dik nifhimha ma dana kienet jgħallem l-affarijiet kif suppost. He wasn't teaching stuff out of the norm. Dana xkellu bieċa beġa għala ħasil, so ħasil ġara ġastax. He is what he chose to be. L-ignoranza kienet għada u tibqa. Eżatto. Għax ħarġet bigitri kbira. He is what he's chosen to be. Mhux vera, mhux vera. Le, dak twil. Yes, għandek raġun. Sorry. Għandek raġun, jidispeċi. Inti, imma inti biex taraw. Kemm aħna nidru. Emnuni li kieku u ma per eżempju ngħidu inti ġejdi. Mux ħat id-deċidi mill-lum għal-għada u ħat iġi gej, inti titwilet gej. Palma jina twilet mara fil-sess ħazin. U jina għatma ħasejtni gej, għatma ħasejtni trans jina, għax trans hija dawk il-nis li jifqu fil-tranzizjoni. Ikollhom ġifir il-breast u hemmhekk ħalluh kif twildu. Jina mara li għamilt il-gender reassignment. Agreed. Xinrajtek b'dak il-qalziet mara. Baj li għazel li rrit fil-sens, għax għaw minu gay u jisu jibza joħroċ. People's choices don't affect who they are or what they do. Dan dina choice, so jek dan għax ta' ikun siġra jista' jkun fucking siġra, laqwa li inti mux xolok teacher. Tista' tkun siġra. Jiena kif jimxu mija jennis. Mux ekku, eżat, mux just what they chose to do and what they be. Ġudukom kif jimxu mija. Kiku jena l-Juventini kolla noqtolom. Jena imma ma nistaxu. Ma namlu għacħara, xaħna kem nidru hekk. Taraw l-intelligenza dana kif nifmu tal-affarijiet u nafu nid-dibattu. Jider ara bil-ara, ma mux ara. Eżatt, ma jafu nis li għana ċertu soġġetti serji, inti meta għamilt l-operazzjoni, oxxok kellu riħa ta' karozza ġdida, ġdiri. Kellu Dinetrol. Kellu riħata BMW. Mercedes ġdida. Mercedes. Kiku kellek ta' zeli ħata karozza. Mercedes, subħal Inti t-vitara namlu. Riħata Mercedes ġdida. Mercedes ġdida. Nerġa ċaqla l-bata wara widnejja l-boss. Aħna ċekjajna online. Għamilna għata riċerka u koll. Mistoqsijiet li għat ma tista' saqsi transgender, dawn l-Amerika huma wow ħafna u dawn affarijiet qatt ma tista' saqsi n-nies suppost transgender. Għana iddeċidejna nistaqsuhom blok kollha. Sawa tagħmlu ġiena ma nillimita xi. Dawn mistoqsijiet vera apparently that apparently they're not good to tell to women who transition. Ma nafx. Xu ma derogatriġu. Eżatt, jisu tista' fil-ewwel mistoqsija per eżempju li ma toilet tuża. Mhux ovvja tan-nisa baħnan. Agreed, ma dana jahdu għapara offiza, ma stax iżazzar affarijiet, dana sena wis politically correct, ma tistax iżazzar mistoqsija. Vera baħnan u libba biex taqsejtni. Mux jena t-naqra online
xinu mal-mistoqsijiet għat ma tista' saqsi ġifieri. Eżatt. U dan ġifieri ma jeżistux transgender toilets, ma tistax toqgħod tmur pereżempju bil-kontra. Laqqas irrid. Ma tagħmel sens, Ma tagħmilx 100%. sens, laqas irrid. Għalix ikun qed jitfawk ġo pigeonhole ġifieri. Le, jiena mara. Jiena mara li għamilt il-gender assignment. Jekk Eżatt, forsi no. qed jgħidu trans għal dawk li huwa fi transition, u ma jafu, mhux ħawwiġa bħal ħadd jien għalija nista' Jekk wieġeb. ikun hemm transgender toilets, dak jiġu bil-kontra wkoll taħsel idejk fil-bede. U ma taħsel wiċċek wara int. Għalix, mistoqsija. ċajta vojta li ħriġ noħra. Komplejt miegħu jien. So għamilt. Daw il-mistoqsijiet Which ħara? illi sibna sewa, jgħamlu għacċara, daw sibnijom. Ejwa rajt, għax tibża, għax tibża, għax qed tinħas qed tibża. Ħala dembu, Bejsa għajdembu. Dimir il-xertek sibnijiex, Le, di sibni, daw kolla sibnijom, zgur. Zgur, Zgur, daw kienu. Sal-ideja bil-responsabilta. Le, eżatt, daw kienu kolla ġo xismu. Inti ċerta li mux forsi kont gay, bissa xarkem kont Franka Spejjes. Anzi, mux li kiku. Kont li Franka Spejjes, mux li kiku kont gay bis, li kiku twilit straight. Yes, agree, do. Ħamorru. Għara kem jina ħajmejtin insiktar Isma, minnkom. meta tħares lejna, peress li għaddejt mill-esperienza. Hemm xi wieħed minna, anka l-Spooner u l-PJ jekk trid, illi tgħid ostja dan naħseb għadu closeted. Taf xnajt kif inti wiċċ ta' gej għandek. Laħda batu jgħaraf sorbu, dik ukoll ma rridx. Ġifieri ma teċitani xejn kif inħares lejk. Għana kuberna ta' di joxox bitti proset. When the fucking champion, ostja. Vera champion. Da jena minn s-sawu biex ta' gay. Iġvinti għattejd li min jien. Zom. Ħajribatti. Bidda nismek fuq il-mowt. Ġejdina. Petrisha. Biex ta' gay, fej. Proset. Għax kiematkom kolla ben fil-kollettiv. Anka nġeffa la zombi. Inti tarani gay li. Bella. Naħseb hemm xi ċertu. Iġvinti għattejd li jiena. Max. Spooner. U PJ jien nider gay iktar mill-Spooner. Inti li naqas wieħed li taċitani U fil-verità. jien għandi mislu ta' manni. Għax il-ma ovvja, mux ħaliġi trattata għal-gejs. Agreed. Inti, it is what it is. It is what it is. Għadek kem ftaqara ma t-fax il-xorti. It's okay ta' to be gay. Le, nafni ma minix. Inti jek jakkużaw kelli inti naf. Lesbjana. Senjura xaġa tajba, ma mentix xorta tejtlew, t-nega. Fem, għanna komment minn mara, għanna komment minn għan gay li inti. Għara kixfu li geja. Xie fil-bidu. Għandek raġuna. Ġef fil-geja meka He's open about it. He's open. Everyone should be open about it. Insomma, sfortunatament mux kullħat. They can't be, yeah. Daw birra differenti. Dawk li mizzewġin bitfall diffiċli. Assisi maħħom, essi kbir. Nistaw inkoplu bil-programm. Għax dar tuħla. Ma nerġax nġibbir, JD jaħlef li dan l-arwiħet, l-podcast li taħajtu. Liba kem sejrin tajjeb, għassi stess ma taf kem Wendy jestja. Vera program talla ħajkun da. Messa si jara. Nistaw naraw ritratti da kontraġel. Mistoqsija li ma apparently you should never ask a transgender. Fil-verità, jiena li mux problema, imma jiena sfortunatament kelli partner jgħir ħafna lija, illi meta rrit nitilqu. Għabbat ħaraq li l-flet. Ovvjament, ħaraq li bil-dawk u jiddispjaċini li mandiġ ritratti mġiddem. Għax xorta dik il-persuna xorta jiena. Mela, 100%. U xajjar Kien talja. Le, di ma sax ħanajdlek. So wahda. ħawieġbek, ma jartux ma rix nofendi lilek.
Imma zomba jħaraqlek flat, kif da daqqa petrol. Għara, jina kont noqġa mezonet isfel. Jeff, inti dipinġejta bħala mara sew. Meta għadda tinkjefek. Imara sew. O xmara sew l-ostja. Imara sew. Imara sew, għet jgħid li imara sew. Kont noqġa flat isfel. U kelli sliding un bad bil-dana, bil-ħadid barra. U kont għedant il-mami, kienet għadha maħna il-mami, u kif ġejt l-ura, nara il-flet Da, kien Ruma, Roman. U da kien fittani ħafna u jissikkani, u jina marriċ noqgħod f'relazzjoni li nkun nissikkata. 100% jgħid. U għaxajtlu le, tlaqni, għabatu ħaraqula għalli, u bat jina ma sirċ, ma konċ naf, ma d-dillix minn moħli u. Mbat wara sentej ċempilli, għalli jina għalli biex uweġġak, għalli bħalma weġġajtni meta tlaqtni. Li bax. Kolla li badaw Italjani. Kolla. Da ma jġiġ minn Jorgen u bximot. Għandix ideja. Broġil, barra. ċaddu xaqsa. Għaxi partija b'mod eżagġerata perdi dal-Liban-Roman. Kemm heavy, le, d-ħabija għolla nibżamir Jorgen aħna. Ismejt wahdinti men minnom da. X'kien jismek qabel Wendi inti? Wendo? Wenzu. Mistoqsija ma stax saqsija, tipo. Wenzu. Intemmen li Alla jħobbok. Dik mistoqsija. Jekk Alla jeżisti naħseb ħalaq il-kulħadd kif inhu u ħobb il-kulħadd le. Agreed, jena parek nifima, għazin laqwa inti alright minn ġowa ġviri, that's what that counts. Imma this is a question which you can't ask him, inti Alla da jħobbok, heavy you. Heavy. Imma laqwa tmur u d-dis. Samma, skan kif joħdu għannis. Tmur u d-dis tu tibla l-ostja, tejt xismu darba fil-sena. U timponi fuq il-ħajja taħatti uħalli mux għedin jiexu tajje. Imbat tista tmur dar sawt il-marti għax-xabat ħassar. Laqwa li tmur tejt il-qassis, sorry father, għamil zbal il-weekend li għadda. Sorry father. Imma dak korrajt, dak jħobba malla zgur 100%. Dak għarajna. Dak jek jena irrit naħxik, dak nġi gej ġviri le. Ma fxofi għalli le. Le, għax il-gej irrit iż-zopp. Għax aħna rismana, aħna fil-production meeting biex ġaluk tħossok sewa, aħna fil-production meeting konna, aħna l-erba, u 75% kolla naqblu li jekk għettina ċans naħdmu ħadma ta' d-dulur. Hum xalorek naħdmu ħadma. Iġveri, min taħseb li għalle, bejni bej l-spooner, di piġet liftanti, di tliftax, di stoqsija importanti. Tal-75% di. 3 minn 4 minna jedna li kiku kanna ċans konna mbamblu lek. Min taħseb li għalle? Mux li ktar wieħed minnkom gej. Inti għaw Jeff. Bil-meeting bejnietkom. Ma min taħseb jgħid Inti, il-verità. għax inti tidergi. Jien. Għana, da. Min? Da, l-spooner. L-spooner? Le, ma L-spooner. naħsibx, taġ dak jider nittin. Thank you. L-spooner għal le. L-spooner għalle. Għax mandek ġduda. Right, ok. Tifima. Zejda spunu. Għax jistħita. Jeff, Għax jistħita. għet jifrik ja Jeff. Le, għax jina b'saħsib li ju. Għax jistħita. Vera. Għalix? Ma l-ewel għatlek. Ma loqax ma loqbatta, fimtek. Likom ħatkom għal-din għat danu. Daku, Mux l-spooner. għax vera ta' għax jistħi. Dakax iħob il-mara tijaw. Mistoqsija fuq fom kulħadd. Malta, l-ewwel x'kienaw? It-trans jew it-tekno? Sas il-DJ J Joy. Xini fucking voice tasja. Aħna tkellimna ma siħbek Jeff, ġinġuħna naqata indaġni miegħek. U dana kixef naqbonu fuqek. Apparentament Prosa tal-li, Jeff. inti tħobb tiżaber naqa. As in, you enjoy it, you have fun. Mela. Tajba, Nħobb. Jiġifieri wara li armejt zobbok xed tipprova tarmi l-fwiet. Bellaw lilek. Tiftemet marek di.
Xiex? Milhomx l-organ. Ma taħmalhomx l-organ. Fil-verità, jiena kieku fil-politika ma rridx inkun Ministru tal-Interna, x'ma nagħmilhomx l-organ. Meta, wara li ranġajt imnieħrek €10 bdiet titħol aħjar biex. Għax tob tiżabel, ledi? Skonx tibżabel, ta' mela inti tiżabel linja waħda għandek. Linja ħafna. Mux bizzejet Inti, ma tkellem għalik. Għan noqdu nibdew n-mala fama u n-nis li jibdu għaw kol. Jina ma jina le, għada kif għalet le. Kieku ħriġ post fuq Facebook, Wendy tiġbet il-kok. Iva, jek ma la famaw għadin, ma xie. Le. Mistoqsija. Hemm zabilu, hemm zabilu. Issa da kulħadd jaf illi meta tkun in-nisa wara li tuħunejka jiqpaw jistaw ikomplu aħna naqgħu zorba. Tifhem? Inti x'jiġrilek? Kulli li tiktar. Anka dik sewwewlek wasla. Ara kif inġibek anoreksja li. Xifni u għal-mara. X'tib ta' sakranat sinti? Jina. Sociali, ju. Le, ma tifeħ, jina għandi siħbi sawa. Kemm inti stupidu, kemm inti stupidu. Għat nsaqsi, mistoqsija ġenwina, jina għandi Għatma siħbi. saqsewni, mistoqsija daqseg banali fħajti. Xtib ta' sakranat sinti, għax jina għandi siħbi. Sociali, ju. Meta jixrob, mux billi ba jisir persona differenti u ma tistax toqgħod ħdejħax, ikun iktar bidem antipatiku ġeri jotol in-nies. Definitely mhux jiena. Inti tiġi iktar ferriħa. Nibqa' kif jiena, tak bażikament. Jisimejni, Friendly. Jina naf wieħed ukoll li meta jixrob, jeta kelmek hekk kun bil-birra bil-relax. Wara xi lejla ġbib. Alright, kollu Birra. Jaqbad jirremetti ta' ma fontana. Without any ma tindunax tasbu stejt. Għandek esperjenza, dara metta fuċċek. Jina naf min. Jirremetti ġol. U jixarbu. La menna. Isma. PJ ħafna l-klip, ux. U toqgħod tajjar il-dana u tagħmel ħafna ċajd bil-tates u hekk. X'fiha ħażin. Ħossak ħajjar minn qattusa inti ġifieri. Anka klib niċċajta fuqhom. Ma wejja. Kenna skizz il-klip. Aħna li ċajtahom jekk f'selli noħoduk. Insomma. Għandek raġu, wara li jett li. Għanna daqxej ta' intervista ma' xaħat li da' apparentament inti ta' fusew. Kont ta' fusew. Kont ta' fusew. Kont madnix. Kontu bit-tajjeb. Kontu bitċa wahda. Konna jew ma madnix. Kontu bitċa wahda. Ma tkomx żgur. Ma tkomx żgur, għalli xu nkazzat ħafna. Isma inkazzat. U inkazzat. Ma tantx għandi nies inkazzati ħabba fija. Inkazzat imbada. Dejjem l-options. Bis induna fejt fajtu l-darraġel. Ara fejt fajtu. Li ma tmux tieħdu fux sidra l-mamullanda jien tajta f'surma? Għalax zob kien fejni biex kont indurla bil-kontrat toba ta' surma? Dak iż-żmien meta kien tedni moħħal bej koxxi ta' raħata fit-tuċċini għal-klamuri. Rittu tarawni kif kont inqum frodu. Jibes ġabla mżajjin vini iktar minn Terminator fi żmien. Il-laqam tiegħi kien Arnold Schwarzenegger. Tarawni xillum li biex namillek kwartan di bżon 7 Viagra u daqqa ta' fire extinguisher ġol koston biex nibbies. Għaroni meta kelli l-bajt. Xċoċow mal-bajt li l-bidu t-tiġiġ ta' smina. Kelli par bajdit li tant kienu topp il-full li darba l-mejpo saqsini kux jista' jitfaħħom fuq il-counter di l-bajt tal-kindri sorpreza. Moħħa biex tizzabel iktar minn 3/4 tal-pazjent l-emmissata. Tor jaf li xkun vodka sekorejt ribaj l-tifel fi strixxa ta' Gaza. Tixrob alkohol kważi da' skem tixrob liba u hoj. Tixrob liba xaħoġa to. Tam tixrob liba wendi li fil-parties xini faqqaw il-UV. Jixelila l-istunku. Mux tajba l-sperma qabel xarbat boss. Għax ma lajt Alla ħaġu sninek ma nċaħattek jarawk ġej bil-liba. Alla ħuros tiġi qoddimmi bħalissa xinti għadaqqa ta' ras paħ ta' sima għal għaddaqqa ta' Zuzu Gemini Electric bil-pumpa miftuħa. Dik ħabba fija speċajta u ġew tomu ġoxi toqba ta' sorm ta' raġel ix-xadin jutsuf. Meta ramitni l-emmort nibda namel l-irkutta mal-benna. Għax ovvjament bħal kull zob.
Nid-dritta bil-ġubon. Xintħalt tal-intervju li maħad ma' qabdettajja ta' xtħalt ġismi barra, t-tila jekka t-dajek barra, għax ma titfawx tefa ġoħalek, xej tifranka l-hater. U spiċċajta u ġew. Fejqat b'sartu l-qazza taraw zopp jirda zopp. U reddatu li najt, Wendy li reddat li zopp ikbar minn tambong wara sa ta' jġebbet fiħ. Biex issanda pastizz imkemmex, għara t-toqba ta' surma ma neħħitiex. Għax inkella signorina ma jkellix bizzejet toqqa pal-orġas u after hours it-trakka tal-marsa. Tridu taraw xkun zopp ta' zimel teħles Wendy. Jisem il-kontijiet ta' dawl fis-sajf. Wieħed ikbar mill-liħor. Ħanajdil kem għanda l-qada kif iżommu l-pipe fox kem għanda. Ħasra ma sarix pumpira, jew Ghostbusters, għax mill-qada ta' idea tidher li tippumpja ħafna diġà mhux ħażin. Count kif fih dak il-punt? Kif kont inkwetat inti? Dalla kien inkwetat ma għarix tajjeb bħala karattru. Liba, tajba Peach. Tajba Peach, proset. Jena I dare say li waħda mill-aħjar scripts tiegħek. Sabiħa. The jokes are good, the jokes are good. Intu min it-staff kemm kien hemm joke count sappa. Għadda plana. Actually, Zomma, Kem trid. Ħela minnom, ufda. La. Dakax darba kena actually kena transgender ġeja u kol. U naħseb tad kitab li nkazza fuq, għad iftakar Peach. U maġiċ ġifiri. Mela, maġiċ, teżat fl-axħar. Fl-axħar ftit xasri. Għandkom transgender community jisek biex kollha tintaqgħu fl-imkien u toqgħodu taħxu Snejn ilu kien hemm clubs fejn taqgħu ma mhux kien ħax ma kulħadd Le, l-immaġinazzjoni tiegħek titwaqqafha illi jintaqgħu u da issa llum il-ġurnata kulħadd joħroġ għal rasu. Per eżempju l-gays għandhom il-ġonna. Vera, that's true. Għadhom jeżistu l-ġonna. Apparently għandi sħabi gays ġifieri u għandhom jgħidu li jqogħdu jmorru l-bombi whatever u jieħdu buzz. I don't know if it's true. Ġieli sidnuk Max. Ġieli sidnuk. Jien ara, jekk hu raġel jew mara sexualment miegħi mhux se tieħu pjaċir. Għax m'għandek xejn. Memx dak iż-żofla kienet il-ħabsa ħjar tajtu lilek. Dik one u two l-ammont ta' ħin involut fija biex taxxu. Għax dik il-problema. Biex tinżad dal-cover ta' dajsa. Ma tiġikx wert tittuħu nejka miegħi. Il-gays kemm tilqa' tinżel poġġi fuq it-teħles u titla' lem. Nimxi fil-ġonna, nimxi l-problema. Kif ħanimxi? Mhux nimxi fil-ġonna, il-problema li jkolli nimxi. Kif ħanimxi? Per eżempju, il-gays għandhom il-ġonna u l-straight għandhom it-taxxi biex jakxu. Intom fejt, xtaqxu ħlif il-hormones. It-tnejn, kemm it-taxxi u kemm il-ġonna. Taxxi għabu, xiex għalfej għalix inti? Għalix daqras. Serious question. Pala hormonal changes u you have to go through that as well. Ejwa, fil-bidu. Fil-bidu, as in it stabilizes? Fil-bidu sa' kem damel l-operation jina ma nuħux hormones. Cool, just wondering, eżat, yeah, process, all right, good to know. Ma tix t-top ja ġifiri. Memx għalfej. Għal-kredit tal-mobile. Anka di, per eżempju. Għandi ċarġ naturali bizzejiet. Anka di, per eżempju, di, rari tisma bit-transgender kriminal transgender, dak għal xiex ikun bla bajt. Probabilment ikun tafaħħa fik. Jistajkun, kollox jistajkun. ħana għamlu loba. Ħanibdaw loba. Mela, il-loba tisima. Lil-min tħalli, iġifiri, għanduk scenarios. Għantuk emmek. U ħajjitilaw, 3 min nies. Inti għanduk scenario u titażel, jek dawn in-nies il-min ħatħalli jagħmel da scenario. Bela, lil-min tħalli jixrob grog Baileys minn ġo toqba ta' sormok wara ekla carbonara. Ta' minu. Jixrob xo. Da, jizista tara, di bid-dilta, sej dajdlek. Bela, biex xalajt l-isem ġivi. Le, ejt l-isem, Iva. Dak l-isem? Iva. Mike Spiteri. Xiniti? Bil-ħatħalli ġbed Grog Baileys, bil-ġo tobba ta' sormok wara ekla carbonara. Mike Spiteri, Freddy Portelli, jo Mike Portelli.
dak tal-ħarujien. Dak Freddy Portelli morfjat Blaxar, Iska għamiltuha before and after mar it-Turkija ma qabel. Tajbina bil-sejdetilkom. Ġi cool, b'xarum għaxxa. Il-Freddy, ostja. Mela l-Freddy nħalli, ovvja. Il-Freddy. Imma zomna naqra l-Mike Portelli, ġiviri jew l-Freddy Freddy. Mark Portelli joġobni iżjed. Mike Portelli, ta' Blaxar. Joġbuk Blaxar, ti-preferjom? Le, ma joġbuni Blaxar, ma f'dal kasiva. Nagħaziva. Mike Portelli. Mela, lil-min tħalli, iweħillek misluta mal-falda tal-lemin bdiħes tad-duluri mimli materja. Lil-min tħalli, lil-Livan tal-Winter Moods, lil-Don tas-Sofrito Toast Virale, jew il-The Exterminator. Exterminator. Ra, ostja bil-wirdina fuq. Dana wieħed, dana champion. Tilet wieħed ma raftux. Da ġej, ħajkun wieħed mill-guest event, xuri tintiħdata, actually. Daw, The Exterminator għandu kumpanija, insomma, tuħsib il-pest control. Eżatt. Ma he's doing a good job online. Looking good. Ġifiri faċli talla kallu, mela lilu. Dakin, ma ikollu idejħ Bil-wirdien u Bil-wirdien. Għalek ġabu d-dieħ, Jaffet rabbilu xaħġa ġofija. Lil-min għazilt? Ossja s-sofritto jitteħillu z-zibġara bej dawk iż-żewġ sinni. Għodlu blazat. Dritt tal-Mater Day. Lil-min tażel, jew il-Livan, Ivan raġel sew. Ivan raġel sew. Raġel sew, U tal-familja. iwa bħalissa popolari soffritto. Is-sofritto. Is-sofritto ti dak. Sajja l-lektows ġoxxok dak. Lil-min tħalli jerdak bi bronkite kroniku. Bronkite kronika. Ebi benzina. Ostigat. Jew Karola Kwelina. L-iktar ritrat ħazin li stajt wadatlu. Għazel wieħed minnhom ma neħelsu għax da poġġejnieh biex naraw jekk hux la xaba mant il-Prim Ministru. Mela x'inhi l-mistoqsija? Min jerdak bi bronkite kroniku? Ebi benzina isu għandu jew Gattonja xi ħaġa. X'għandu? Gattone! Gattone! We have to agree, jidher better so. Ejja ħanażlu lilu lill-Emi. Lill-Emi? Emi. Emi? Jemmi namlu jena jek jafku jabbadlu sola zaġarata tkun vera ħazina. Għase vera jibbati mis-sola jidher. Di vera ma nemnu uħda li ċellenġja hostja l-Prim Ministru. U biex t-ċellenġjaħ il-Prim Ministru tiħxeba jħassu dak ikurit. Le, u il-Prim Ministru ċellenġja li l ħroġ barra. Memżon jċellenġja jabbad jisibu fit-tojli Eklek oħroġ. Lil-min tħalli itik vazet liba bħala rikordju. Ħanara. Lil-Ryan ta' sibtek? Lil-Ryan ta' sabek? Jew lil-Ryan ta' tilfek? Inti ċert li ħajibqalu li bab. Ed flimkien skozi l-injoranza tija. Mela, Ryan Ġosman. Mux Ryan u Ryan ta' Il-Botox Brothers. Aw. Edin flimkien Ryan u Ġosman, mux Ryan u Ryan. Imma ġili kien flimkien wahdu dan jidejlek hop Ryan jien. Batinna risposta tijek fuq il-WhatsApp Ryan, jidinnek komġen. Mela, li Ryan ta' sibtek, hello is. Yeah, good looking, very good looking guy. Jaxxilek is-sinsla ta' darek għal-omrok. Ħajma. Max? Spooner? Jew JD? Naqxu lek bil-award. Di. Dak il-punt. Da tellajnieħ dan ritrat. Jekk qed tinduraw dak l-istess ritrat. Biex nuru l-award li għandna l-award. X'jagħmlu li? Jaħxulek is-sinsla ta' darek għal-omrok. Għal-omrok. Meaning taf xi ġifieri. Inti żgur out bid-dera, JD. Jiena m'għandix. Mela mura li wieħed li jilgħab diffiċli u l-ispun.
Jena id-leg spooner ostja. Il-vina arterjali dik. Tajjuh lalla. Għandu l-skap jina moħxija għax tanti ġerri ostja għandu bitċa xor kbira. Għandek daros, għalla xawa. Mela, mizzjed da. Mela. Tijan tikol. Jużalek it-toqba toxxok bħala portmoni biex jaħbi l-ecstasy waqt parti ta' Ricky Caruana. Il-lapis. Mark Grima l-kien. Legend, bravo. Legend. Dan erġun ġibok xie darba. Għandu bżonnu. U il-gomma. Definitely il-Margrima, xwaħa jahbili ġeja, xmadu, xwaqaf u proset. Jiena rajt ritratt miegħek miegħu, you know each other? Well, Yes. a very fucking nice guy. Ħafna. Mill-episodju ta' għandna pjaċir miegħu. Nafu, ilu żmien u bat intqajna South of France. Jiena kont holiday u kien holiday. Kombinazzjoni, U ritratt hemmhekk, ritratt huwa South of France. By coincidence, ma pjanajtu Le ma pjajnix. But the stars, kif how they aligned. Mela, bomba. Lil-min tħalli jaħzdek b'titira li ba ma wiċċek waqt li tkun mitlufa taqra wieħed mill-kodba bestsellers ta' Ricky Caruana. Bestsellers li huma. U ġi eżad dal-episod. Għax kif għaltinna, l-pjaċi laħset kif gideb fuqna, għaltinna li gideb fuqna. Tajjeb. By the way, issa nsibirkom, nsemmaħilkom ħanirkom kemmu jek vera porċiner. Jek għallek dik vera. Ġobri, ma li gdib, xta. Issa nsemmakom voice note ta' Ricky. taċċajt kollu Jgħidilkom proset u ekku. Imma tajtulu ħafna. Kemmu Meta bada jaqlalkom tajtu taqlaw. Mux. Għalajdilkom, effiċkom naħseb nemnu. Għax jider raġel sew. Jider. Jider raġel sew. Anzi, ħadna ħsibu din darba għal dal-program tajna ċajt u nixtieq nikdema. Mela, l-min ħatażel. Li ħajja għadda bek titjira liba. Għad jattaqra l-bestseller ta' Ricky Caruana. Li ħabba ta' ma ta' Lord of the Rings. Davide Tucci. Luke De Bono. Jo l-Morejla Bandera. Mux ovvi, għatmura l-izbaħ wieħed, u Davide. Davide Tucci. Wisma mux billi betnej. Kombinazzjoni għadhom kem kienu fl-studio miegħi fil-radio. Le, mux it-nejli huma f'Salt. Tucci issa xħabruħ pala tal-Eurovision Song Contest il-prezentatur. U dak meta kellu dak il-program li kellu l-Ingilterra bħalissa. Eżatt. Konna ġibniħ pala guest wara li ġimalta, insomma. Da izbaħ minn Tucci, I have to say. Le, vera, izbaħ minn Tucci. L-opinjoni ta' gejli u. Naqbel ma Jena raġel, jena raġel, sabiħ ta' bistax tejdu, inti dak il-raġel, per eżempju. Sabiħ il-refu. Izbaħ minn Luke jena li, Il-refu. twil. Mbatta raħ bl-speedos. L-ostja. Dak u għandu borza mux bil-libet. Taħseb verġni. Min? Raf. Għandu borza, għandu, u għajni kif marru li, mela t-konferma la t-leki. Għax tinti tkun ranti ma tafu. Insomma, inti taf. Imma l-irġiel beta naraw raġel ieħor. Taraw competition. Jiena ma tantx inbagħad bis-self-esteem u hekk għax vera mhux għax vera la zobbi. Sibtek ħatajt vera laki. Għanajdlek fejn jiena. Vera ma jimpurtanix ċasbu nis fuqi, kif naħseb kulħadd indura biex jitlajdu fil-programm. Imma meta nara nies hekk, vera ħosti emasculated, vera ngħid kemm jien raġel ħażin, kemm jien specimen vera mhux worth it komparat ma dawk it-tip ta' nies. By the way, intom tafu li jiena għalek tal-li għandi view, som l-irġil li kolla l-kom tispiednu. U ħanaddilkom anka l-Denis Gafa. Issa dik sex bomb u ħanaddija dal-waqt. Xie fetta d-dija. Issa dik sa xarjuħ bistaw kol kurma ta' tkun għattattini bis. Racial take. Ara naqra ta' da il-gestana da li għandu podcast tiegħu jiġġielet mal-gest l-għara Jien naħseb il-ġel tal-għal rasu da. Inti tqum fil-ħodu, rikjat tqum fil-ħodu, mela ħanraw kemm għandi views by the bacon dal-ħodu. Illi baħna d-dija, Denis. Kemm il-darba sebbijilek di li iktar li għandu views?
Kamel darba. Jena niftakru, kont nitfa ritratina, mbagħad jitfa postu jkollu xi 5-6 likes fil-bidu. U kienu mbagħad jagħmel panegġirku jgħid mela sewwa. Titfa ritrat waħda tagħmlula 300-400 likes. U lili. U mbagħad jgħid jiena mhux għal-like, Ziki. Eżatt, Prosdu joqgħod jgħid li jiena mhux għal-likes nagħmilha. Imma ħanibat li llum ġib dawn views, għada ġib dawn views, llum ġib dawn views, imma ngħid Ricky! Le, għaw. U meta jkun tijak u kom faħħaru kol, per eżempju li faħħarni u batli u kol voice, għalli ta' fil-li inti reels tijak u ma mela top 3 u top 5 u għeku dajem sejjer, hop, ma likes uħobbu. Le, fiss. U l-views uħobbom ħafna. And ifem, to be fair, Ricky, tittuqot attent maħna, brother. Tittuqot attent maħna, isma minni. Aħna ħanidlek xaħġa. Ara l-PJ, eġġa kwadra l-PJ. Waqt li għetnejda di, id-zoomja fuq il-PJ. Id-zoomja fuq il-ġu. Darba minnom, kont mistiden fuq programmenti għawla. U PJ mizinterpreta. Actually miskwotaw, kim miskwotaw ktawla stess li jumbat spiċaw irranġawa wara li tkellimt jiena fuqet mill-comments. U PJ xindra l-misquotation li għamlulek. Jibba. Għalli ħanikteb script fuq li vera. Għallu s-sara xieġbeta Xkien għal, fakkajni, xkien? Għaxu ma kienu ġabbuħ li għal li l-artist mandux jiġi ċensurat, imma min jippostja online għandu jkun hemm il-kontroll. U għek għal? Mux jek għalu għal il-bloggers għandhom ikun hemm il-kontroll. Xum bat smajt il-comments fuq il-blogs tan-nies. U kif ġi nstema li aħna per eżempju għanna nġu ċensurati ma l-artisti fuq l-stage u hekk. That's fine. That's fine. Imma fuq online minn ċensurati. Ġi nstema, zom. Li bad bħratni jkun. Le, zom. Mux hekk għal. Il-misquotation kienet hekk tal-programm. Umbat tħalt nara jiena xqal eżatt live u mux hekk għal il-bloggers, għax il-bloggers huma news ovvjament. Eżatt, the actually writing. The actually writing, aħna t-nejdu bin-nejk u xaffariet. Anyway, seħe, maħfirnijilek li kien ingrazzja l-Allah. Imma laqet nsemmu relazzjonijiet, kamilek li tlaqtu Ricky Caruana, enti. Għatma kont ma Ricky Caruana. Sfortunatament, jew fortunatament, mhuwiex it-tip tiegħi. Biex kun taf, aħna u hekk għandna reputazzjoni u li. Le, sanit jien. X'qallek inti Ricky li qtajni l-affarijiet? Għana ta' x'qallek nifoqqak lilek. Nivvintaw. il-ġeff. Għanivvintaw għana u kol, Biex it-tip tiegħi. U kiku vera faqqak kossa konorata għax kun wieħed mill dawk l-1500 li jmexxi li jaxxi għax dak apparentament. Dak kaxa xi 5000 ruħ għal xi 1500. Ġifieri qegħdin tajdu li gdef. Taf x'qed tajt 1500 Wendy. Titkun jien għamilt il-mezz, titax xi 5 kull ġimgħa minn dik kellok 18. Dak taf għal xiex kienet jien. Ma sifix darba l-korfu? Ma jistax ikun! Let's face it, għajja! Dak da faċi ġejbi 1500. 1500 siġra biex printi għal-kodba fil-ħela. Printja, għalek dak 1500. Tal-intet li aħna nuqbanna nejka Mariki, għax tumaċ. Wadab, għax għandek anki kol siħbek għaw iż-zopp li għandu jieċarġa fuq Wendy. Fuq Riki, sorry. Fuq Riki. Kem tħalġo sur Mriki balu stim. Jien tħalġo t-tirma ta' Riki ktar mli daħlu rġil Maltin it-Turkija biex jitellew xarem. Ma naħsibx li minn doqatatni li Riki għaddu toġbu Wendy. Min kif jilbes mal-ewel tinduna. Li Riki hopp in-nisa bid-duda. Tinduda mal-ewel li Riki hepp il-ħjaru. Ara per eżempju, xġab bħala pet. Bicċa ta' ħanżir iswet li tantu kbir li baħħu ġo konka ta' siġra. U għajja fejqat rajt raġel strejt jikteb il-kudba. Kudba ta' mux ktib wieħed, inkella ibżal ma nkunniex fem nixsew mal-ewel ktib. Żgur il-Madonna, Riki Toqbi.
Dam jihdu f'sur Murikin għant Wendy. Naħseb għamma xieħ 15 sena bil-mur li timperċin iktar mill-lozor fil-klam tal-aċe. Jien ked najdela Wend, dak maruf ma kullħat li warraba minn nisa blażob. Issa tara, li jem jgħalliba tandak moħu biex għaddil li minn numru ta' kudma li jikteb. Xċoċo salib tal-fidda dejġlek tad-dib. Tiġiġ taj li Riki ma tixraqlu ġduda maħal uto. Mux duda minnik li kena mpenġu meta kena tfol isa Spaceship Racing. Duda sħuna bħoli. Mxie kwart laħa meħabbat maħal u jisu grigalata jħabbat ma' Pembroke. Xplaħ! Kienet relazzjoni violenti. Riki kiela tarġa tal-ġenzija support diħlu ħireġ bajnet minn fuq iktar minn ta' Rocky. Wendy! Wendy u jgħajet u jwerzaq wahdu jisommoza ser ulla l-gidi u oħra, ida ħafif iktar mill-frenza ta' Xavier Balzan. Xin kienet tabżila l-usti kienet tilab il-tennis. Iżda flok il-rakketta kienet tużajda u flok il-ballun it-tambur ta' widnieħ. Ma kienu kopja Halloween Wendy u Riki tajdu lix. Ma nux kux kienet number 532 jew number 533, ma Wendy zgur waħda minn dawk l-1500 mara li ħeġariki. Mux li bataħxi 1500 mara to, irrid ikellek ħibs jaħdmu fuq iż-żejt tal-ħajdrolik u zopp jaqsam il-blot. Immaġina l-aħħar darba li ħabtu ma' ħajt, fetaħ il-barriera ta' wit iż-żurrieq. Vera, solid joke, Peach. Vera heavy. Fassart l-alla bija, Peach. Ejja, vera market inkwieta, għazax nifem. Għallunna li ninsawi Riki issa. Għallunna li inti tbiddel arwina qoddim kulħadd. Xeffajtu. Xieġifiri, biddel għalwina għoddim kullħat. Ek, għallunna. Għallunna li kienem per esempio xie fashion show tal-irġiel Ring Zabel. Fem, jek edha fashion show, ovvja li. Ġifiri, ovvja. Fashion show, zon wahda, fashion show mux tal-irġiel. Ma kienem l-irġielu, presenti. Le, fashion show ħad biddel u ovvja, jek ħad biddel, titbiddel. U ħanajd lek. Ġifiri, jek ħad biddel, titbiddel. Titbiddel qoddim kulħadd, mhux ħatoqgħod tajt ħammur il-bathroom. Titaġġel, għax ikun imissek. It's a quick change, Di l-istorja. Nispana ma gdibt li xaqqa. Jisa kun gidbilna għalik. L-istorja li kont fashion show biddilt qoddim xi 20 raġel u dal-20 raġel ħarġu kolħat. Waħda żgħara ħarġu bżobbhom imħajja fuq l-isfilata kollha. Żaw waħda, vera, ma ħanajdlek. Vera. Yes. Ħanajdlek, aħna, meta tara fashion show, tara ħafna ta' dwal u palgi kbir u hekk, u aħna vera privileġġjati biex inbidlu ġo rokna u kulħadd tgħaddej u sejjer. Mbagħad Jeff għandu ħanu tal-ħwejjeġ u jgħidli biex nimmudellalu bil-bisi, ma jkunx irid pereżempju li setta taħt li jimmarkaw mal-evening, ma jkunx irid dik il-da. Tkun flash. Allura jiena inżajt kollox u lbiss il-libsa. Sfortunatament jara kwieħed jgħid il-kulħadd u kulħadd sejjerek. Kulħadd mhux hekk. Ġifieri wara portiera kont. Għandi torti jiena jekk inqajjem miżbub. Jiena kikun ħares. Jiena kikun ħares. Anzi nħares biss. Anzi biss ħares til-aħseb u għamil U dira, il-kompliment, le, tara, it's a compliment. Jiena noħda pala kompliment li kurħat t-umlu għalik. Ma jena għara awkward. Awkward, so għallu l-ekem flok għallu l-ekem inti sabiħa, forse għallu l-ekem flok inti sabiħa. Bil-body language tajtin. Ma per esempio anki jek jiġi ġaħat jgħidlek għaw, jiena l-birraħ ġerrejtu għalik. Għajdu ili. Per esempio, intella ritrat Facebook bil-bikini u bat jgħidli kiena wieħed fiħdaqskom it-tnejn. Xieġifiri, pala xiex? Pala ħxuna. Sewa, għalli ġibtni għarru l-Rolex ġerri ħalli. Għatlu forsi another reincarnation. Għatlu qalbu. U kif għallek fuq ċek waqt kjur HSBC tiġbet il-flus, per eżempju, jow DM, batlek DM. Jibatuli. Tiġi affarijiet. Bħalma nibatulek aħna kollha. Tiġi affarijiet heavy fid-DMs. Dan u l-ċivi,
X'għamelu? Le, xej, u s-tamil xej. Għax ħanajdek il-ħagġa li jekk nitfa' ritrat bil-bikini jiena jkun achievement ta' kemm qatt lura mill-ikel ħafna. Kemm mort nimxi hekk. U ma mbagħad waħda raġel jaħseb differenti. Mela sħuna rem ħanibgħat il-ritratt taż-żomm. Zom naqra. Fimt, hemm interpretazzjoni differenti. Jiena per eżempju, jekk inkun kilt naqażejjed ħan nitfa' ritratt bil-bikini u ngħid jiena ma rridx niżgija minn dik il. Iġveri inti. Għajdli. X'inhi fi Pala x'ismu ġviri. Bħala motivation. Motivation dak għalija. il-qalsiet per eżempju. Li għandi. Dak il-qalsiet, dak tilbsu għall-irġiel, inti mhux għalik. Le, nilbsu għalija x'inħossni faqa bih. Diki l-idea li żomm tħossok faqa ma għal min tħossok faqa li kien Għalija nifsek. nifsi. Kien tixtaqmel il-ġormera jekk il-ħin kollu miegħek. Qabel noħroġ jekk ikun ilbsu u nfaqqalu minn hawn u nfaqqalu minn hemm. Faqqa ġifieri. Ngħid mhux ħanilbsu, ħaninżaw ħanilbes għazzi ta' tracksuit. U ma jekk nilbsu joqgħod tajja fuq ngħid ma Għax jiena meta nilbes, jien meta nilbes il-kumdita nara, mhux kif ħanidher. Intu m'għandek xwej oħra, sorry. Thank you. Kemmi lebba. Għanda raġun. Jamel x'jamel JD. Ikraħ. Case in point li u koll. Tinsiex, li qalt li gay. Il-gays ġeneralment kollha sbieħguni, qatt ma rajt gay ikraħ. Dejjem l-exception. I'm telling you, it's vera sieħbi. Dejjem l-eċezzjoni. Ma nilla ngħidu li Aħna l-lumtin il-numru inti. Aħna illa ngħidu. Nibda l-programm trend setting. Inti ħatibda trend ta' gay skoroħ. Ħatibdija inti. Ma nibdew, għala għalu jħed ħatkun inti. JD il-gay ikraħ. Bizzewġ bitfall. Wara żmien. Konserejt ħaġa, ħankompli fuq l-argument illi da. Apparti, issa apparti il-make. Intom tamlu l-liba make-up u tqogħdu tilbsu sexy, tu attract the opposite. Le, dak xifem f'moħħok, Jiena li nagħmlu għalija. Id-dar x'tilbes inti? Nilbes dar għalzit ukoll. X'tilbes il-ġiddar tilbes evening isek sejra għal Mhux evening, ma nħobbx nintela, ma nħobbx nilbes xi piġami wisajn, il-piġama tiegħi hekk. Ma piġama, ma mhux inti toħroġ bil-piġama? Mela, meta noħroġ lilek per eżempju, ma sewda. Iġibba għed, isma! Li jmisku marritin ta' lilek. Iva! U mux zibel. Għalix li libis, mux il-daw kol. Għaxi tijad biex intijad. Mux zibel, specifikament iż-zibel is-sewda. L-ar wahda. Eżat, għaxi għal bl-iswed. Organika. L-ar dajem is-suwed. La, dajem l-organik, dik li tal-li tintenja. Rajt jew. Il-leba bawtar femt issa. Issa femta. Aswed, ma femta. Le, Ma femtix. Tajb, guttu no. Għadu kemm għamel ċajta razzista. Ħafna. Uwejja. Laqas li inċi blond. Jina ċert li għandina Pakistan ġo fija. Le, tidher. Kur mux mill-fucking dieta. Tidher, għax jira smajt li għanka minn bej saqqa, ma tanċormati, ġifiri għandek. Edin. Infatti meta naħraq riħa ta' tika masala toħroġ. Pakistani. Isma, ma di kif zob spiċċajt għalla tbiddel. Alright, ġintom kontu manka wara portiera. Ma jek kiku jiena jgħat il-fashion show, l-ġil. Jodi jibidlu bżobbom barra dim kulħadd le. Le, suppost kellhom dressing room, huma kif wieħed għadda urani, ma jgħidlu nifhem intom l-irġielu. Kulħadd jiġi hekk it-taw. You didn't do it out in the open. Ma kun onesta. No. Kun onesta. Kiku inti, biex naw s-sessizmu. Ġib situazzjoni s-sessizmu. Jekk inti tbiddel qudiem 20 raġel, mux ħajġi polizija jarrestak, jek jena noħroġ bżobbi barra qoddim 20 mara, ħajarrestawna. Eżatt, apparti jarrestaw jiġi assis jagħmel eżorċiżmu, jiġu ħafna affarijiet, imma naħseb Ma semmejx kien hemm it-tfal, ma nafx għax daħħalt il-qassis. Ftit ieħor ħad iġi segra familja. Għandi bżonn nżomm il-ġob. Mela aħna qarulna li inti ma tilbis penti. U
Min għalilkom? Issa. Illum libsa, imma l-lum libsa penti. Illum li b'sapenti ċert Fejta. Fil-mija. Aktar s-sikkat dak il-qazzi. Body minn ta' Imma għalunna li ma tilbis penti vera, jew. Relaxu. Relax, ġiri tmur komando. Għanajdlek mi fejġej għadi. Kienu tanga sewa, npoġġu bil-qeda, istaw bdew għagġawni għaw fej kolkom proset. Allura deċidejt il-li da. Il-tajjar. Eżatt. U diġi firri jem storja u kol, konu għatta slima, ġoflet antik. U l-ewel, kon il-bisa minn sama bdew dajquni. U daw bdejn l-nota jina, kull darba nitla, kien bla lift dal-flet. U kull darba li nitla non-xor, kienu kun wieħed għandu naqazmin. U jitla jiġru warajja. Kien jassem naħditi, omlu jaġa jinsen. Lallu. Malim knisja kien għaddes da. Laħseb ma kolla. U bad kif waqaf nilbisom, ovvja, ma naxra mux ħajkollok nisa, kien jitħu għalma da fi iġi ħares blikra minn ġottija. Għassi kien rabja miegħek, Jek, number one, dik oħra downgrade tal-li biddilt il-gender, għax boxers ħafna iktar komdi minn tanga, zgur. Zgur. Issa, jekk jiena ma nimsaħx sew fil-boxers ikolli skid mark wieħed fin-nofs. Jekk għandek tanga jkollok tnej. Għax jinqasam jinfiret kurjuż, ver. Xek tiġi bil-fors. Jina ma nimsaħx ila nħasel. Tinħasel wara li taħras, jgħal kollu. Jien eksir tukoll ta' u lex ninħasel bro, ma lax tagħmlu intom. Ġili kollha ħasaw kostja ma biex nimsaħ. Ninħasel jiena. Zikunu kollha troubles. Jiena ninħasel. It's good, keep it wet. Ix-xogħol le ovvjament, ix-xogħol naħeselu. Iġiqat ma kellek skid mark ma' label ta' Charles Endronno, Qed inħasel, ix-xogħol ma sarx tinħasel, ix-xogħol. Il-notfa ma jkollhomx ta'. Inti, xtip ta' panties tilbes tal-uomo? Ħadd ma l-bistom. Għax anka qabel tanga skont l-bes qabli. Xiex meta kellek il-bajt kont il-bes it-tanga. Tanga wkoll mela. X'tanga d-doluri. Iwa Ġef tilbisom int. Kont. Kont, kien. Fimni. Mela, le. Mela allura kont tilbisom. Kollox jinder, għandu raġun. Mela. Għandu raġun, ver. Ma nafx kan kont nistaporti ħajta fit-toqba ta' sormi, inti x'tadu li tari tidra. U iwa, intu ma tistaportix ħajta fit-toqba ta' ma tistaportix ħaġa oħra. Isma' kif titkellem fuq żbub naqla f'sormi don't worry. Ibda minn dal-istudio. Fej wasalna xint lift jena. Zejda, ma vera prodott zejet it-tanga, ostja. Jina zejet. Vera prodott zejet, għax mamul ġas biex ġelek tidej. Mux għalek ma bqax nilbsu. Vera zejet, għarfej, għazin. Għet nsiru naqblu jina u inti. Manka l-boxer, ismani, jek toqti ġifdan kal-boxers tal-irġil u l-boxers tal-nisa. Diskriminatorju, ħna għanna bib u d-dib, kollok jid-bib. Jena ma nżax il-boxer, jena nuża dawk il-briefs ikunu vera tajt. Jena bisir jużda short. Briefs? Ta' sali u tajt, ma għazin mux bil-briefs, le mux bil-viz. Għana mux briefs għallura. ċinu għadaw, boxer zar. Boxers żgħar, Jena missir il-boxer stijaw Missir il-boxer stijaw jisom tal-basketball, ostja. Sal il-koppa, vera mxemplin, vera bil-relax. Tal-basketball dak li kolom king. Tiġi f'dubju ekku xort sew jonka Fil-jibbetor għodbijom, da, ostja, tipo, vera zejje. Il-boxers jilsom u kol mux basketball biz, le daw kien boxers għet jow basketball, għasna fxetta għanna. Basketball, sewa, dan kal-boxers jilsom li kollom meta morna di tal-da, kienem minnom xkellu miktub dak. I love you, baby. Kienem ħat għaddaw l-fuq. Darba għalluna li mort camping, u kull maħat miegħek il-ħemok. Ija, vera. Daka, għax, intom, da li tkunu għamiltu l-operazzjoni, dak ikolkom xie software update un sejt tamlu.
Le, apparti kollox għaxina diva u pretendejt li nħu kollox minn taħat ieħor. Xizzot, mur camping, kemok bissa. Jien vera ma namlekx persuna outdoors ek pal Bear Grylls totti kol id-dudu ek. U ġibtu, kilt dudu jina. Jien għand ħafna dudu tikol. Jina mort il-Kolombja u letteralment kilt dudu. U dak kimija il-Kolombja ġo reality show u dak ma kilux jina kiltu. Għala kem niderek. So you are. Li tikol id-dudu nifmu. Biex ħiret. Ġaħriċta propjament. Jien li qed nipprova nifhem kif iż-żob ħadd ħemok ġo camping f'pajjiż bla siġar. Batejna biex narmaw. Eżatt. Xara gdib, ma jistax ikun xorħat ieħor. Eżatt, Għallu sanna l-lobos, Għanajdlek ħatħemo kien, dak l-unika ħagġa li kelli tal-camping. Eżatt, dak biss, eżatt. Dak siġar. Xajtu mill-Kolombja kif kont. Il-ħemok mux tal-camping. Il-ħemok għal-gallerija bil-relax. Għama dak xtrajtu, meta kont hemmhekk biex ngħid ġibt xi ħaġa, fimtu, dak li kun ma kellu ġibtu miegħi. Ħemok, laqqa sejt Swiss Army knife biex tgħid toqgħod. Ħemok. Ħanot nirrelaxja. Ma kienx hemm siġġar għax qatawhom biex jagħmlu l-kotba ta' Riki. Ma nafx kemm il-waħda ħawel tagħmilux. Mhux ovvja tħossu ħażinu. Tant qed jaħli karti għażżob. Dik il-ħela kollha. Dik il-ħela kollha. Qed nassumi Riki bir-rispett kollu. Inti print to order u xek ma Bestseller ejja. Assumi li print to order u għana. Jena naħseb Biex noni ġiviri. Jena laqsa ħana maħna prozuntużi ħana printjaw xie 300 flok ta' bajtu bacon. Għana print to order nad bosem warranti. Jela, għana labu loba, wasanna loba. Di l-loba jisima, xie misli ġri, ġiviri, what happens next, propja. Għantuk scenarios? Danna. Le, memx tratti da di. Memx tratti di? La, kik konna memx sentejn edit, jaha. Memx. Għana għantuk scenarios. U inti tittazel. Fi ħantuk il-scenario ta' se jiġri, unbat ħantuk l-options ta' kif ħat komplija l-scenario. U tittażel li mi dik ta' taħseb tixraq mal-way. Mal-istoria. Kif ħat kompli l-istoria. Kif kompli l-istoria inti proset. Edha d-dar wahdek, inqata d-dawl, u tant biex ta' d-dilħin ġerrejtu li qabdek tenis elbow inkurabli x'ser jiġri. Għarajt sawa? Inkurabli. Tamara li jint intfajt taħsel il-platti, taqra ktib ta' Riki Karwana. Dejjem kemm qabel. Jew tippreferi ddaħħal il-labar f'għajnejk. Le, bda minnu, niftaħ il-kabort u nagħmel deep heat. Le, titkomplu għadha bedda. Ħankun vera ignorant, vera ma nafx. Meta tgħid iġġerri. Hija mara ġerri hu. Mara ġerri, dik Master Nation. Ngħidlek il-verità, jiena u naqra qed mhux qed taħseb li qed nirreferi Mela. Għaxina DJing. Mhux ovvja. Ġerri. Ġerri. U naf kemm tagħmel hekk martek minn warajk u ma tafx. No doubt. Impossibbli. Waħda minn da scenarios. Jew taħsel il-platti, jew taqra krib ta' Riki, jew nkella ddaħħal il-labar f'għajnejk. Naqra ktib ta' Riki. Da ħażin. Problemi. Firmware, software, kollox t-update. Għadek software version 1. Mela, li miss, inti ordnajt Bolt. All right. U għamillek delivery raġel Malti. Okay. X'se jiġri? Tamel li s-soltu ma tamilx u tiħi tips. Malti. Iċċempel xi Vera, ma ntihomx tips. Eżatt, ma x'Malti tijulu. Iċċempel xi ministru u ssiblu xogħol mal-gvern għax ma jixraqlux delivery man miskin. Daj Malti, povru Malti. Jew teddet il-ministru li mhux se tivvotalu jekk ma ssib xogħol deċenti għal dal-povru Malti li qed isefter għan-nies. Da ma ħaqux isefter in-nies għax Malti. Bejta nofsu l-axħar. Mela ċempel Ma tiħx tips. Irbaħt il-Super 5. Thank you. Telqek il-raġel u ħadlek il-biljet miegħu. Ser jiġri.
Tmurtajt il-missieru li kien qed jaħxi trans biex pattikienu. Mux għalfej lajdlu ġiġa jafu l-familja kolla. Mux ovvjamenti. Taħxilu l-sħabu kollha inkluż in-nisa. Liba. Jew tagħmel post fuq Facebook kontri jekk tinkriminaħ li takxeba u ħasrek u bekk inti sirt mara. Immorru għal tal-axħar, faqa tal-axħar. Għad inkriminaħ ħaqek. Liba inti ta' Rikki kollu jismu. Richard, għal-Madonna jek tripu Super 5 tan-nej. Jek għatitlaq ħejati bieċalilna. ħat infetaħ dutrina għatfall li ħossuhom trans. Imma se jibdaw jamluwa bil-moħbi fil-11 ta' bil-lejl biex ma jindunax l-isqof. Se jiġri, se taħbel. Se jiġri, f'dak id-għal, ħajjik xifom dak il-peċluq ta' Xavier Balsan fuq il-faċċata tal-Malta today? Biex jimla l-ħin jiftaħ inkjesta Jason at Soppardi jimbat jgħid sorry. Jinduna bijom l-isqof u wara jagħmel xenata jinduna li ju stess li bez dublet iswed bil-piegi. Tal-axħar faqa uġbitni tal-axħar. Tal-iswed bil-piegi. Xisab dawlu għara nasbub daw ma nistax nifem, Mela, Daw vera, xenarju bla sens ma faqa. Tajbilu. Aħna kollox bla sens biex kontat. Program il-bidu sal-axar. Mela, irbaħt tender mill-gvern ta' Malta biex tagħmel vaginal rejuvenation fuq wiċċ carbonati. Mela, irbaħ tender mill-gvern ta' Malta biex tagħmel vaginal rejuvenation fuq wiċċ Carbonacci, Xavier Balzan u kull preżentatur ieħor li għandu wiċċ lox. Ser jiġri. Tirsistib kemm għandek saħħa biex iddaħħal magħhom lil Lawrence Gray. Carbonacci tant joġbu l-make-up li jammetti li gay. Jow Xavier Balzan jammetti li għet jgħat il-Carbonacci. Għajdu li, Rendi, għajdu li. L-ammont ta' libelli li għaw fuq Oh my God. Oh my God. Kif ma nispiega l-ommi li mux niblaħħom jien. Edda taħsel il-platti u b'miraklu ġik il-period. Se jiġri. Id-delkum għaw iċċekat ta' parsi Rambo. Terġa tibda l-pilloli ta' skizofrenja li ta' kittabib għax għazzis l-alla tal-almerijiet. Jow titċekja jdejk u saqajk forsi ħarġulek il-pjagi u kolla. Nitċekja idejja u sarġu l-pjagi għax vera marridux. Il-period vera marridux. Il-lebana, Aj, most dik level up kbira. Mela. Li ma tinsejt. Daw ġoddi dammiltom jena wara li tlaqna. Indunajt jien li ma konċet nid-dutrinu daw. Wasal lajt il-kbir. Irxox ta' Kristu u tara ħireċ mill-qabar bil-borza ta' zibel il-ħazina. Ser jiġri. Is-saqsi jistax ibiddel il-borza ta' zibel ġoġ s-siġra tal-fikus. Iċċempel il-konsillu treddalu multa. Jom toħodlu video it-tella fuq il-social media bit-titlu Dirty Immigrants, Dirty Street. Dirty Immigrants, Dirty Street. Għalinkom. Le, daqsek. Daqsek spiċċajt jien. Balle bax mill-Palestina, Ġesu. Mela, Palestinjanu. Zoma taqla nisfina. Anka, ma jistortejx. Oh God. Wow, what Bilal outtakes? Għal-istriħuna. Jekk inti duda maqtuwa li spiċċajt waħdek tferfer f'nofs ta' triq isek gamblu aħmar ta' Malta, taqtax qalbek u ċempel issa l-Fundazzjoni Zopp, Zbuporfni bla bajt. Aw, Wendy,
dik kien faqqa Roberta Bela, to. Alla jammala, ek jieġbu, wiċċem ta' għattus. Tiġiġ tajli li Wendy mandiġ wix ta' għattus, no? Ma temminnix, oħroġ l-ġurdin u tara kem tiġru għarajħ. Xej bil-ġubom kullox isetti laqlatu ta' kaxxa Philadelphia. Kem kon taħjar jien bej saqajja. Rasi tħok fid-dlamijiet. Nimmissja dak il-bew li qata. Nimmissja taħti żewġ bajdiet. Iva man kamlit nipendent u libsitni ġizirana. Xej, laqas laħes spiċċat l-operazzjoni li ma sibċu ruħi il-Jobs Plus nil-reġistra. Għallu li xtuf tagħmel. Għattilhom jien nuf inġibu nwassal ħafna. U tefewni delivery minn. Minn duqatat nilem Wendy saret poġġuta. Speċjalment biex tbula xek mod poġġix timla l-alla. Jimdu tal kella bej koxxita jkella ta' tiżewġ passat il-liquid membrane. Li maħt mux tieħdu fux kemanda. Kieċiet nilem minn ġol kużaħ. Nirra għalla patijela. Imarta l-għada għata tra. Isma ġejdi, mawspooner l-lum mawnux. Għax nibza minnu iktar mill-laboristi jibżew mid-Times. Ostja ma jistax jara zob. Qabel kien żmien differenti mhux bħallum. Kont tara kull ġlieda żbub taħsibhom plat spagetti ma' qudin ġo xulxin. Umbagħad għalaq stiletto ħeġa killex. Jiena zob alla bibżobbi. Il-ħabsa lija weekend break. Jek l-Wendy nsiba barra bżob ġosor ma jmurne. Fejna dik il-libba li konna naraw fi zmieni. Dik spermajdel għal-Wendy mela l-lum għanda nixfik tal-min Los Angeles. Xej ma kienu jġennu għalija saqsel il-Riki xaktarx kiteb ktib fuq għaw kol. Jiena zoppa la bibżobbi. Ħabsa lija weekend break. Jek l-Wendy nsiba barra bżob ġosor ma jmurne. Talla fiġ, da. Għatma ċab naf l-skit. Da ċab ma. Proset il-PJ, vera ħagġa fucking top. Imma, l-ikbar proset tmur lejk Wendy, thank you very much. Thank you. Fucking sport. Il-karizma tal-bliħ, vera mux għax fuċċekax, imma għana kan ħafna guestaw. Naħseb l-wahda, jek mux l-iktar, wahda li għat komplit maħna jek. Thank you. Kanna tarik il-tajna barra. Kanna tarik, għax dak li kanna naqtawum tariki. Għax nejru. Mux ovvja ħajd lek. Thank you. Erbatija moħna n-post nejt nir-ingrazzja l-Wendy għax sabet dak li l-infittem. Sabet ditruju. Sabetni. Ditruju. Ringrazzjaw l-sponsors maraj. Bela, il-ħbib il-ġodda tagħna stretta, l-birra stretta. Stretta, siba sara stretta. Tajba, vera oġbitni. Tajba, oġbitni, jena d-tieni wieħed. It's good beer. U jena ħatlieta veret ħazin. Għazin tajbin. Ma nifilħux għax-xogħol. Ma they do the job. Pinta stretta, pinta pjaċir, waħed mill-sponsors il-ġodda tagħna, A to Z Electronics li juħsib il-tech tagħna u hekk, laptops u affarijiet oħra parti l-ACs ukoll. onlineintimates.com għal toys tal-adulti issibhom hemmhekk, onlineintimates.com, 5pointsgrowing.com jekk tidu tkabru xi fikus xelwa hekk 18+. Fire and Fork kull nhar terba jkollhom all you can eat meat bi-prezz ta' €50 biss tista' ssibhom fuq is-socials, apparti li jkollhom l-entertainment u hekk matul il-ġimgħa aħna mornem u sibna lil
Pussy. Pussy, vera, għedikant. Pussy. Fucking bellani kemmu tajja postja. Daj, u mux violin biss, ja, wiċ ta' Kollox idoqdak. L-anka l-faldi tal-mara jidoqlok. Kollox jekkirit. Black Box Pro li juħsib l-audio tana kull ġima juħsib ħafna affarijiet għax issa ġej Tal-live shows, etc. Tal-live show għanna mux ħanejt. Anyways, yes. Met Photography li juħsib joħdina ritratti, referis jiet għawek, u Mi Media li jħostjawna kull poddata li namlu nkunu għawek fil-building taħħom. Nistaw ringrazzjani l-minħassi. Lil-Anna Mari Fenek Magri. Il-lost għatmur għanti-sponsors biex tiġi għawek. Lil-Botox, mux sponsors, u maħbib tijaj. Għax umur għanda kol 5 xhur. U lil-Ellison Madawi ta' Rabat li għadda tamilli xari, għadda tamilli nokli, għax kienet tafni għawek. Grazzi ħafna, I love you. U thank you Jeff u koll ġi maħna għawek, ħabib ta' Wendy li ġi u koll għammet, t-ringrazzi għamilek naqamek. Għala l-ħara. Very nice guy, pleased to meet you, Jeff. Senċerita kolla. Thank you kbira l-patrun li dejmruna sosten minn day one. Jek titħajru kunu parti mill-grupp itlu patreon.com. Tuni naqra l-regali, għax kont ħaninsijom. Il-regali u ħattiju xej. Eżat. Grazzi li. Trophy, spoon xej. Għandi, kollox les. Mela, ġejba law ħantu jira. Għad nistenna biex ndaħħala. Xħat il-regrazzja, li minn ħat il-regrazzja. Lejjajt l-alla t-ringrazzja. Eħalsu daw li ħat il-ringrazzja. Le, mux il-patrun, Iva. T-rinċan, saċa l-batu taħtaf l-klim. Mela, għana affarijiet. Dak. Mela, għana xieġna regali għalik, Wendy ġbir. Thank you. L-għonet, l-isba regal għandek il-trophy ta' Bite to Bacon. Thank you, u jina unieħdu lajdulkom zafox kaman. Dejjem, proset, Għanna u koll dan il-regal minn Ant Online Intimates, dan propja. Fuj. Xinu? Da propja ma sarx set. Mal-forma li tista naħseb tużaħ aktar. Għall-affarijiet iktar entrepreneurship. Xeħle. Da ma fih il-prezza. Xorta, Fakkinu għal Setta l-ostja. Where tit li ġejta? Ejjew, toqgħodu xtaqtaw għalfa. Inti għandek xi tip ta' plugs ti tagħti xi socials tiegħek, where can they find you, jekk għandek xi. Ma saqsejnik x'taħdem, Wendy? Jiena x'naħdem bħalissa. Għax kont make-up artist. Kont make-up artist u missa waqaftu seda relax. Tajjeb, so tagħmel l-isbaħ xogħol dak tad-dinja tkun. Niddu fox kemm għandi fikom. M'hemm xi isbaħ. Ma tittiplagja xejn naftit inti socials għax mhux persuna daqshekk. Ġiġa dejqun friend request. Għax mhux. It's enough. Xorta ħaj kullu jfittxu kif imni. Ġifieri, mhux daqs Rikki? Never. Guys, mela thank you ħafna Wendy tal-li ġejta Great Sport. Was a pleasure having you. Guys, ma ninsewx aħna l-episode li jmiss joħroġ fuq Patreon next week. Ta' wara joħroġ fuq YouTube. Grazzi l-kbira li l-kulħat, follow jawna fuq socials kolla, kollox fejja tarawna @Bite to Bacon, YouTube, Spotify, Pero, iżjed u iżjed, grazzi l-Wendy, għadġu!